Il-Parlament Ewropew vota b'maġġoranza kbira sabiex japprova r-riżultat ta' negozjati ta' David Kaza fuq id-direttiva tal-Work-Life Balance. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Kaza sostna illi issa, wara dan il-vot, id-direttiva tal-Work-Life Balance għaddiet mill istadji kollha leġislattivi tal-Parlament Ewropew u sessir liġi tal-Unjoni Ewropea illi trid tkun implementata mill-Istati membri kollha. Din il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Ewropea se tintroduċi 10 tim ta' lif tal-paternità mħallas, xarejn ta' lif għal ġenituri imħallas għal kull ġenitur, 5 tim ta' kerrs fis-sena biex ħaddiema jkunu jistgħu jieħdu ħsieb raba morda u dritt li ħaddiema jitolbu l arranġamenti flessibbli fuq il-post għalek f'dawn il-mizuri issa se jkun aktar faċli għal ġenituri biex jaqsmu bejnietom it-trobbija ta' uledhom jew jieħdu ħsieb il-qraba tagħhom. Dan ser jassigura wkoll li l-irġiel ikunu involuti daqsin nisa fl-ewwel snin ta' uledhom. Il-liġi bilanċjata tajba għal nisa tajba għall irġil tajba għal familji u tajba għall-ekonomija. Pass importanti għall europa aktar soċjali. Għal-issa, l-lif tal-ġenituri jeżisti f'Malta iżda ma titħalla s B'din l-liġi xarejn tal-lif għal-kull ġenituri se jkunu mħalsa sa' kemmi tifel jew tifla jall u snin. Din l-liġi se introdduċu introduċu il-keres lif dritt kompletament ġdid f'Malta. Il-fat il-li responsabiltajiet se asmu bejn l rġiel u n-nisa u mistenni li jisaxħa l-ugwaljanza bejn s-sessi u jgħin n-nisa jilħu l-potenzjal sħiħ taħħum fuq il-posta Dan se jnaqqas differenza fl-impiegi bejn is sessi Fil o e fil pensionietti.